Malta teħtieġ gvern alternattiv li jissodisfa l-aspirazzjonijiet tan-nies. Huwa dan il-messaġġ li wassal Chris Perugin, fundatur u kap eżekuttiv tas-sit Love in Malta, meta ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jifforma parti mill-istrateġija għall-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Permezz ta' post fuq Facebook, Chris Perugin qal li hu mhux nazzjonalista akkanit iżda Malti li għandu interess naturali lejn id-demokrazija u qal li kien hemm żmien meta kien ivvota lil Partit Laburista iżda llum is-sitwazzjoni titlob xi ħaġa differenti. Perugin kompla li m'hemmx aktar żmien nitilfu, aktar ma s-surveys jinbidlu malajr, aktar u aktar il-pajjiż jibda jieħu rruħ u jsib bilanċ fid-demokrazija. Fuq Facebook, Perugin saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien fl-aqwa tiegħu meta ħadem flimkien biex jibni viżjoni ambizzjuża għal Malta u saħaq li ħadd m'għandu jiġi esklus minn dan il-proċess kemm jekk liberali jew konservattiv, żgħir jew anzjan, ħaddiem jew sit ta' negozju, xi ħadd li ma jinteressax fil-politika tal-partit jew li fil-passat ivvota l-partit differenti. U saħaq li iktar ma jkun hemm diversità iktar aħjar għaliex il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm biex iżid il-valur għan-nazzjon kollu. Chris Perugin qal li naturalment se jkun hemm oqsma li fuqhom ma jaqbilx, iżda saħaq li dik hija parti b'saħħitha u naturali tal-politika. U saħaq li issa minflok ma jikkritika biss se jidħol f'dibattitu onest, miftuħ u intern u fl-aħħar mill-aħħar se mbaxxi rasi għal dak li jiddeċidi l-partit u l-mexxej tiegħu għax hemm kawża li hija akbar mill-opinjonijiet tiegħi. Chris Perugin se jkun qed jirreżenja mill-irwol tiegħu ma' Love in Malta u jassumi l-irwol ġdid tiegħu mal-Partit Nazzjonalista fil-ġimgħat li ġejjin.